L-ambjent b'mod partikolari ir-riċiklaġġ tal-iskart kienu s-suġġetti ewlenin fid-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat f'attività politika fiċ-ċentru Laburista tal-Gudja. Il-Prim Ministru spjega li l-Gvern qed jieħu deċiżjonijiet f'dan il-qasam b'mod ippjanat u strateġiku biex il-pajjiż ikun lest għall-ġenerazzjoni li jmiss. Filwaqt li sostna l-Gvern qed jieħu deċiżjonijiet li ilhom snin twal biex jittieħdu huwa spjega kif il-Gvern kellu tliet għażliet qudiemu x'se jagħmel bl-40% tal-iskart li ma jistax jiġi rriċiklat. Fosthom li dan l-iskart jiġi esportat barra mill-pajjiż għażla li tiswa lill-Gvern bejn 30 u 50 miljun euro. Jekk biex nibatuh barra biex insifruh l-iskart, illi rridu niġbru taxxa oħra minn kull dar, issa il-famu tiftakru l-plejtu li kien fuq it-taxxa ta' drenaġġ din tkun taxxa tal-iskart. It-tieni option tgħidu itfa' fil-misbla hux. Il-problema hija li l-misbla kważi spiċċat. U għamilna stima illi jekk dan iż-żibel irridu nkomplu nordmuh f'misbla, għandna bżonn misbla oħra ta' 50 tomna. Madankollu, il-Gvern ma rattilet għażla dik tal-waste to energy li se tara l-bini ta' inċineraturi fil-misbla eżistenti tal-Matab bl-inqas impatt tar residenti tal-madwar. Kien kumitat kompost minn diversi esperti indipendenti li d-deċida li l-Gvern għandu jmur għal din it-tip ta' teknoloġija. L-istess kumitat li l-kap tal-oppożizzjoni ma nomina l-ebda rappreżentant fuqu għax qal ma jridx ikun parti mid-deċiżjonijiet tal-Gvern. Imma allura li xtalabni post fuq il-kumitat tal-Brexit? Mhux xorta l-istess deċiżjoni qed jieħu semme mela kwistjoni oħra. Għax tal-Brexit induna illi ġej ix-xogħol. Fl-oħra hemm l-għadma. U issa qed nindunaw għaliex ma ħadux dan il-post. Dew dil-ġimgħa jgħidu arax ħajamlu, daħħa jagħmlu inċeneratur. B'reazzjoni għal kritika li qed issir mill-oppożizzjoni li hija kontra dan il-proġett ta' importanza għal pajjiżna, il-Prim Ministru sfida l-kap tal-oppożizzjoni biex jiddeċidi jekk iridx li tiġi introdotta taxxa ġdida jew jekk iridx sfreġġju ambjentali. In-nies qabel faqqartuhom bil-kontijiet tad-dawl u tal-ilma u issa ġidu tfaqruhom din it-taxxa l-ġdida. Jew inkella triċ illi tkabbar il-misbla b'50 tomna oħra, tgħidilna fejn ħatamilha din il-misbla, tgħidilna mbagħad 10 snin oħra fejn ħaterġa' tagħmel misbla oħra ta' 50 tomna oħra. Fuq l-istess tema, il-Prim Ministru spjega li bħalissa qed titħejja white paper dwar kif pajjiżna se jadotta sistema fejn il-fliexken tal-plastik użati minflok jintremmew wieħed ikun jista' jirritornahom lis-supermarket u jingħata l-flus. Sistema simili għal dik li kellna qabel meta kienu jintużaw il-fliexken tal-ħġiġ. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar kif fis-settur tal-ambjent hemm ukoll il-konflitt anke fuq l-użu tal-art. B'referenza lejn id-diskussjoni dwar l-estensjoni taż-żona industrijali ta' Bulebel fiż-Żejtun huwa qal li l-Gvern qed joqrob lejn soluzzjoni dan filwaqt li temm jgħid li l-Gvern wasal għad-deċiżjoni li wieħed iżrinġ fiż-Żejtun ma jintmiss.